Il-Prim Ministru Joseph Muscat tenna illi l-budget tas-sena d-dieħla se jkun budget ieħor li mhux sejħu xejn lil ħadd u se jrott lura lil minu biżel. Fil-preżenza ta' diversi familji u pensjonanti li ħonqu ċ-Ċentru Laburista ta' Ħalaxa, Dr. Muscat sostna li lan tal-Gvern hu illi jippremja lil ħaddiema kollha. L-ewwel nett dak illi nippremjaw u nirrispettaw lil familji illi jaħdmu u li huma biżlin. Illi dawk in-nies illi ħaqhom, dawk in-nies illi filgħodu kmieni qumu kulħadd tax-xogħol, dawk in-nies li qatt ma talbu xemm il-Gvern, dawk in-nies illi qatt ma riedu xemm il-Gvern, dawk in-nies aħna rridu nippremjawhom. Dan hekk kif il-Gvern mhux se jieħu xejn lil ħadd iżda se jagħti lura lil familji Maltin u Lawċin. Nippremjawhom billi nagħmluhom l-ewwel nett ħajjithom aktar faċli. It-tieni nett ma nżidulhomx il-piżijiet u t-tielet nett fejn nistgħu nagħtuhom xi ħaġa lura nagħtuhilhom lura lil dawn il-familji. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-importanza ta' iżjed għarfien dwar il-klima u sostna li l-pass li jmiss favur dan il-għan huwa li titħabbar id-data li fiha jieqfu jiġu importati vetturi li jaħdmu bil-petrol u bid-diesel. Dan iġib miegħu sfidi kbar fosthom tibdil fl-infrastruttura tad-djar. Il-Prim Ministru semma wkoll li l-Gvern ma jridx li l-piż tad-deċiżjoni tiegħu taqa' fuq dawk li jixtru karozzi li jaħdmu b'enerġija nadifa. Inti tiplakkja il-karozza bil-lejl, l-arloġġ ħajibda jaqgħad. Tgħidli mela sewwa hija jien, inti ġeltni illi ma noqgħodx nuża il-petrol u d-diesel. Mort biex trajt karozza kif qed li inti tad-dawl li taħdem bid-dawl, l-arloġġ qed jaqgħad u l-kont qed jolili issa. Allura rridu naħsbu u għada kalla jrid nagħtu l-ewwel sinjali biex min jixtri karozza bħal din u jiċċarġja bil-lejl ikollu rata preferenzjali għal bil-lejl biex jiċċarġja il-karozza. Fax-xoħra tas-soċjetà li se terġa' tkun qed tara żieda fit-dħul hija dik tal-pensjonanti. Wara li f'dawn l-aħħar 5 snin dawn raw żieda fil-pensjonijiet, fil-budget 2020 se jerġa' jiġri l-istess. Jien għalija il-kategorija il-kbira li hija il-priorità tiegħi personali u ta' dal-Gvern huma il-pensjonanti tagħna. Dawk huma l-aktar nies illi aħna rridu ngħinu u li qegħdin fuq nett tal-aġenda soċjali ta' dan il-Gvern. Il-Prim Ministru fisser kif l-għaqda fil-Partit Laburista hija kruċjali għal dan is-suċċess u finalment reġa' tenna li fil-budget ta' 2 fil-għaxija il-Gvern mhux se jieħu xejn u se jagħti dak li jista' lil kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.